F'dawn l-aħħar 7 xhur minn meta twaqqaf uffiċjalment il-Police Counselling Unit, aktar minn 120 uffiċjal tal-Pulizija ingħataw għajnuna psikoloġika. Dan minħabba li għaddew minn trawmiet kemm fil-ħajja personali tagħhom u anke fuq il-post tax-xogħol. Din it-taqsima twaqfet f'April wara riċerka li għamel il-Korp fejn inħasset il-ħtieġa li tingħata għajnuna psikoloġika lill-membri fil-Korp li jkunu ntlaqtu fil-laħam il-ħaj minn xi trawma traġika waqt il-qadi ta' dmirijietom. L-Ispettur Edward Zamit li jmexxi din it-taqsima spjega ma' News x'tip ta' għajnuna joffru lill-Pulizija biex jilqgħu għal dawn it-trawmi. Għandna l-aspett preventiv fejn offru taħriġ lill-Pulizija sabiex nipprevjenu illi ibatu mill-effetti tal-istress, il-binarju reattiv fejn offru counseling lill-Pulizija tagħna u t-tielet binarju huwa wieħed ta' riċerka fejn inkomplu insostnu relazzjonijiet li għandna mal-Università ta' Malta u ma' aġenziji oħrajn li joffru appoġġ ukoll fejn tidħol is-saħħa mentali. L-appoġġ emozjonali u s-servizz ta' counseling jingħataw mhux biss lill-membri tal-Korp, iżda f'ċerti ċirkostanzi anke lill-qrabathom. L-Ispettur Zamit spjega numru ta' sitwazzjonijiet li jistgħu iwasslu għal dawn it-trawmiet. Hija kull esperjenza, kull sitwazzjoni jew investigazzjoni fejn ikun hemm il-pulizija ġie affaċċjat mal-mewt. Jiġifieri qed nitkellmu fuq omiċidi, suwiċidi jew xi mwiet oħrajn, inċidenti fatali pereżempju, fejn il-pulizija tiltaqa' mal-mewt. Sitwazzjonijiet oħra jistgħu jkunu meta ħajjet il-pulizija tkun fil-periklu. Ninnutaw ukoll li xi mdaqqiet anke meta l-pulizija jisfa' aggredit waqt il-qadi ta' dmirietu jista' wkoll ikollu konsegwenza li twassal għal trauma, kif ukoll xi investigazzjonijiet li jinvolvu s-sesswalità, ġifieri xi sexual abuses investigations, mod partikolari meta jkun hemm tfal involuti. Għalkemm dan għadu l-bidu, l-Ispettur Zamit isqar li qed iħares il-qudiem b'ottimiżmu għall-futur ta' din it-taqsima. Fil-pjani hemm hotline fuq bażi 24 siegħa kuljum għal uffiċjali li jkunu fi kriżi. Dan flimkien ma' twaqqif ta' programm li jagħti taħriġ lil numru ta' uffiċjali biex jarfu sintomi f'pulizija kollegi tagħhom li jkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli u jirreferuhom għal servizzi ta' appoġġ. Għandi ngħid li kien hemm feedback pożittiv ħafna mill-Pulizija qed japprezzaw li fl-aħħar il-Korp qed jifhem l-importanza li joffrilhom dan l-appoġġ u qed jgħidu li kif inhu waqaf is-servizz f'dan l-istadju qed jilqa' n-neċessitajiet tagħhom.